quanto differenti. Se ti intoppi, ho letto un gibbo che già poche lungo. E troppo le snooker, no? Il-ħajja ek. Isek għattirra bloba snooker. Dal kasin di d-dit emmissi għal-bocci. U l-punti ma jidela għat. Jow joħodam l-avversarju. Tittamel xaħġa, Sven, jow nkella għat ispiċa l-bahar. Indi ġaq jazzew. Kompli t-grafa jawsu. Itlaq, Sven. Bis-serjetà? Iva, bis-serjetà. Jimmi nix it-tiflati jak biex toqgħod tiġri warajja. Ġri warajja għax għandi għalfejn. Indunajt li t-titnejjek bija għalhekk. Kont kontent magħha. Kont kontent li qed tagħmelha kontenta. Kont kontent tara kontenta. U hi kontenta għax hi kontenta. U t-tnejn kontenti. Sabbat rasek maħajt! Eh, sewa smajt! Xġara, għed t-tarra ġissa! Mort me wednejk, mort me fucking moħħok, me fej jasok Boris jett! Daf xo dispeċinu t-konami għalija! Mux ux ma narax ta! Imma xkoll independen minn nisfaċċoli! Nis normali ma jajnu għomx! Ma nisfani jajnu għom! Ipokriti! Intar minnom! Bisserjeta! Ipokrita maħajt ekstess! Għax ma t-tiex għal-isfel, għax ma t-tiex għal-isfel! Għallaqqas ma tkunx ipokrita ma ħajtek stess! Għallaqqas tuħu deċiżjoni! Mhux tgħid xaqqas biss ta' fik qed ixħajja mejjed! Ejja, mhux tiegħek għal-isfel, ejja, mhux! Mhux! Fejn jinfresh kollox.